Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għandu apparat ġdid li maħsub għal salvataġġ f'emerġenzi jew tifi tan-nar f'mini taħt l-art jew postijiet oħra ristretti. L-apparat huwa speċjalizzat għan-nifs fil-fatt jgħin lill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili jidħlu f'postijiet ristretti u jibqgħu hemm għal ħinijiet itwal biex jgħinu lill-persuni maqbuda jew jitfgħu n-nar. It-tagħmir tan-nifs inxtara mill-Kumpanija Enemalta u Enemed b'investiment ta' 60,000 ewro. Iż-żewġ kumpaniji ħallsu wkoll korsijiet fl-Italja lil 4 ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili biex jingħataw taħriġ ta' kif jużaw dan l-apparat ġdid. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla kien sodisfat b'din il-kollaborazzjoni. Spjega kif dan l-apparat seta' jintuża mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili f'operazzjoni diffiċli li kellhom f'Awwissu tas-sena li għaddiet meta nirien ħakmu l-mina ta' distribuzzjoni tal-eletriku li tinsab il-Kappara. U l-ħaddiema tagħna sakemm jaslu jkunu diġà ħlew l-arja. Allura bihom issa ħaddiema jistgħu jibqgħu deħlin għal satejn sħaħ sakemm eventwalment isibu n-nirien fejn kienu jitfuhom u jkollhom arja biżżejjed biex jerġgħu joħorġu lura. Inċident xokkanti li fi kliem iċ-Chairman tal-Enemalta Fredrik Azzopardi fil-waqt li l-kumpanija kienet qed taħdem biex terġa' iġġib lura l-provvista tal-elettriku kemm jista' jkun malajr kulħadd kien moħħu fis-saħħa tal-ħaddiema. Fejn indunajna li jista' jkollok inċidenti ġewwa l-mini tagħna fejn mhux bil-fors l-apparat li kellna kemm aħna kif ukoll il-Protezzjoni Ċivili huwa adekwat għal ċertu nirien jew ċertu inċidenti ġatta nistana. B'mod immedjat naħseb li poġġejna ma' mejda aħna flimkien mal-Protezzjoni Ċivili u l-Enemed biex naraw x'infrastruttura għandna. L-Enemalta tuża aktar minn 30 kilometru ta' mini taħt l-art sabiex minnhom tgħaddimijiet ta' kilometri ta' cables biex twassal l-elettriku mill-power station u l-interconnector. Fil-waqt li l-Enemed twassal fuel importati f'Malta mill-Port il-Kbir u l-Port ta' Marsa Xlokk lejn il-faċilitajiet tal-ħażna li wħud minnhom huma taħt l-art. Għaldaqstant il-Ministru għall-Enerġija ġew Mizzi qal li issa f'każ ta' emerġenza id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili huwa aktar preparat grazzi għal ġest tal-Kumpanija Enemalta u Enemed. L-Enemalta ffinanzjat ukoll l-istazzjon temporanju tal-Protezzjoni Ċivili f'Dellimara, stazzjon li beda jopera ftit ta' xhur ilu sabiex jittieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji minħabba l-proġett tal-enerġija. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li issa ħsieb u għal li jkun hemm stazzjon permanenti. Fil-fatt sal-aħħar ta' din is-sena l-Gvern se jinvesti ma' 850,000 ewro biex jinxtraw żewġ vetturi industrijali oħra tat-tifi tan-nar.